Malta se tkun qiegħda sservi tagħhom għal-20 kumpanija Ċiniża għas-suq Ewropew u l-Afrika ta' fuq, bil-pjan tagħhom ikun ukoll li jinvestu f'Malta. Dan ħareġ fit-tmiem taż-żjara li d-delegazzjoni magħmula minn kumpaniji Ċiniżi għamlu f'pajjiżna matul din il-ġimgħa. Żjara li ħallit il-frott kif id-delegazzjoni Ċiniża iltaqet mal-Prim Ministru Joseph Muscat u għatta ministri sabiex jiddiskutu opportunitajiet ta' investiment f'pajjiżna. Song Xunvyeng mit-Chinese Cultural Trade Promotion Association qal li Malta hija pajjiż uniku minħabba l-pożizzjoni tagħha u se tiftaħ bib opportunitajiet għal kumpaniji Ċiniżi. Malta will be the gateway for Chinese enterprise to enter the market in Europe and North Africa. Is-sibt filgħodu ġew iffirmati 9 Memoranda of Understanding bejn kumpaniji Ċiniżi u l-President's Trust Foundation għal kollaborazzjoni fi proġetti ta' setturi varji, fosthom il-mediċina, l-kostruzzjoni, l-infrastruttura, l-finanzi u l-ospitalità. Song Xunvyeng qal li huma se jikkollaboraw ma' pajjiżna fil-mediċina Ċiniża u farmaceutika, filwaqt li fiċ-Ċina se jinfetaħ ċentru li jippromovi lil Malta. So the center will be there from the fair, so people can actually come into the fair can actually see and know about Maltese culture and trading. La darba jitwettqu proġetti bejn dawn il-kumpaniji Ċiniżi u Malta, il-President's Trust Foundation se tkun qiegħda tibbenefika minn dawn il-proġetti. Ħafna minn dawk il-kumpaniji huma enormi u l-iskop tas-suq tagħna u żgħar għalihom. Allura huma qegħdin jużaw Malta wkoll bħala ħabb għal North Africa u għall-Afrika u ukoll għall-Ewropa. Il-President ta' Malta esprimiet is-sodisfazzjon tagħha li din iż-żjara kienet waħda ta' suċċess u ħallit il-frott mixtieq għal ġid ta' pajjiżna. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.